Naddu biex nitkellmu issa dwar iż-żewġ sinodi illi saru li fihom trattaw ukoll il-familja, żewġ sinodi illi fisem il-Knisja ta' Malta u Għawdex kien ħasem fihom l-Isqof ta' Għawdex Mario Grech illi jingħaqad magħna wkoll f'dan il-kollegament illi se nagħmlu fejn l-ewwel ħaġa nirringrazzjaw lil Monsignor Grech tal-preżenza tiegħu fostna l-aħbarijiet ta' 8. Monsignor Grech, inti attendejt fisem il-Knisja ta' Malta u Għawdex f'dawn iż-żewġ sinodi. Il-bieraħ rajna wkoll il-pubblikazzjoni ta' dokument pjuttost illi b'attenzjoni kbira nistgħu ngħidu illi taħarsa lejn il-familja llum il-ġurnata u anke realtajiet ġodda illi qed jgħixu diversi forom ta' familja. Meta nitkellmu dwar integrazzjoni li toħroġ anke minn dan id-dokument li ġie ppubblikat il-bieraħ, qed nitkellmu dwar integrazzjoni anke forsi ta' nies illi setgħu ħassuhom imweġġajn għaliex ma settawx jieħdu sehem b'mod attiv fl-attività tal-Knisja. X'inhuwa din l-integrazzjoni li qed jitkellem dwaru dan id-dokument? Jiena nħossni ferħan biex ngħidlek li il-Papa tagħna dan id-dokument dwar bxara tajba dwar il-familja li tant għandna bżonna illum meta uħud donnom jaqtaw qalbhom mill-ħajja taż-żwieġ u tal-familja. Il-Papa qed jgħidilna isma' il-familja qed baqala funzjoni importanti ħafna fis-soċjetà u għalina li nemmnu għall-insara l-esperjenza ta' żwieġ u tal-familja hija wkoll waħda mit-toroq illi tenna biex nikkomunikaw ma' Alla biex nagħmlu esperjenza ta' Alla. U Alla huwa proposta għal kulħadd. U allura ħadd ma jista' jiġi esklus infixkel il-Papa jgħid maqtuħ mill-komunità li qiegħda tagħmel esperjenza ta' Alla. U allura f'dan il-kuntest nara dak li qed tistaqsini inti, ġifieri il-bżonn li bħala komunità ekklezjali aħna nkunu bil-bibien miftuħa biex ninkludu lil kulħadd. Tajjeb, firri ħadd ma għandu iħossu b'xi mod jew ieħor maqtuħ mill-bqija tal-komunità. Issa tistaqsini li min huma dawn il-persuni. Dawn kollha illi jixtiequ jagħmlu esperjenza ta' Alla, ta' Ġesu Kristu f'ħajjithom, imma minħabba il-limiti umani tagħna ikollna ċertu diffikultajiet biex ma ngħidx ukoll ċertu fallimenti. Allura din hija il-viżjoni li qiegħed jagħtina il-Papa tal-Knisja b'risq il-familja illum. Monsignor Grech, forsi xtaqt ukoll insaqsik dan il-punt tqajjem ukoll darb'oħra, il-proċess fit-tribunali tal-Knisja anke fejn jidħol il-proċess tan-nullità fi żwieġ. Il-Papa reġa' f'dan id-dokument tenna dak li qalilna madwar sena ilu meta tagħna regoli ġodda kif il-uħud mill-każijiet quddiem trattati mit-tribunali tal-Knisja jiġu trattati, investigati b'mod iktar ħafif. Jiġifieri m'hemm bżonn dak it-tul tas-soltu. Jiena naf li sew l-Arċisqof Xikluna kif ukoll fid-Diċeżi ta' Għawdex tajna istruzzjoni lit-tribunali tagħna biex jiġu implementati dawn in-normi l-ġodda. Nirringrazzjak Monsignor Grech tal-intervent tiegħek lejla fl-aħbarijiet u naddu issa biex inkomplu nitrattaw iżjed aħbarijiet din id-darba bis-servizz dwar iktar aħbarijiet internazzjonali.